Matul is-sena l-oħra d-dejn pubbliku mqabbel mal-prodott domestiku gross kompla jonqos. Min statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, is-sena l-oħra d-dejn nazzjonali kien ta' 43.1% tal-prodott domestiku gross. Dan meta fis-sena ta' qabel kien 45.8% tal-prodott domestiku gross. Dan ifisser li mill-2018 għall-2017 il-pis tad-dejn mqabbel mal-prodott domestiku gross niżel bi kważi 3%. Fl-aħħar snin il-pis tad-dejn niżel. Fil-fatt mill-2013 l-hawn id-dejn pubbliku mqabbel mal-prodott domestiku gross niżel b'aktar minn 25%. Fil-fatt fl-2013 id-dejn kien 68.4% tal-prodott domestiku gross. Fl-aħħar 10 snin l-aktar darba li ġie reġistrat dejn għoli kien fl-2011. F'dik is-sena saħansitra d-dejn tal-Gvern kien ta' 7.2% tal-prodott domestiku gross. L-istatistika tal-NSO tinnota wkoll punti pożittivi fosthom tnaqqis fir-rata ta' interessi f'termini nominali. Filwaqt li fl-2016 ir-rata ta' interessi f'termini nominali kienet ta' 3.8%, is-sena l-oħra din niżlet ta' 3.2%. Naqas ukoll id-dejn bi flus barranin, hawnhekk id-dejn naqas bit-1,000 € fi flus barranin. Il-garanziji tal-Gvern fuq self naqsu wkoll bi kważi 81 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.